Residenti ta' ħal-Qormi se jkunu jistgħu jibdew igawdu mill-ġdid wiet iċ-Ċawslija kif bħalissa għaddej xogħol ta' tindif biex dan jirritorna għall-istat naturali tiegħu. Il-ħidma li qed issir minn Project Green se tkun qed tara t-tindif u t-tisbieħ taż-żona fejn qed jitneħħa l-iskart li hemm mormi fil-wied flimkien ma' tneħħija ta' siġar invażivi li huma ta' ħsara għall-ekoloġija fost oħrajn. Wan jitkellem mal-koordinatriċi fuq dan il-proġett il-Valleys Project Administrator Kirsty Vella fejn spjegat aktar dwar x'tikkonsisti l-ħidma. Qegħdin nagħmlu ħafna affarijiet qegħdin inneħħu l-invażivi kif ukoll qed inneħħu s-sediment li normalment jinġabar matul ix-xhur tax-xitwa bix-xita. Dan normalment jikkawża ħafna blockages fil-widin tagħna u hekk bekk jikkawża ħafna rar ukoll tal-ilma. Barra minn hekk bit-tneħħija tal-invażivi ħankunu qegħdin insaħħu l-ekoloġija tal-post kif ukoll inżidu l-valur ambjentali fiż-żona. Spjegat aktar fid-dettall dwar l-importanza ta' tneħħija tas-siġar invażivi li jservu ta' theddida għall-ekoloġija taż-żona. Dawn l-ispeċi invażivi normalment jikkawżaw ħafna ħsara lil speċi oħrajn li normalment jikbru fil-widin li huma tipiċi, huma endemiċi kif ukoll huma lokali. Dawn normalment jokkupaw l-ek spazju, jagħtu wkoll id-dawl u jikkompetu ma' speċi oħrajn li huma importanti għall biodiversità tagħna. Ġifieri huwa importanti ħafna li dawn immitigawhom billi jitneħħew u jiġu rreplacjati b'speċi oħrajn li huma tipiċi, huma indiġeni, huma lokali. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green Steve Ellul spjega dwar l-importanza ta' proġetti bħal dawn fejn sostna kif għal kull siġra invażiva li se titneħħa se jkunu qed jitħawlu tnejn minn floka. Qegħdin inkunu attenti ħafna wkoll għat-tip ta' siġar illi jitħawlu fil-fatt hawnhekk ħankunu qed inħawlu żewġ siġar indiġeni għal kull waħda invażiva li neħħejna sabiex noqgħdu attenti anke l-ekoloġija ta' dan il-post. Spjega kif dan hu proġett wieħed minn kullana ta' proġetti li qed isiru madwar il-pajjiż. Bħal dan il-proġett bħal dan il-wiet għandna 10 oħra għaddejjin bħalissa xogħlijiet fuq 10 oħra għaddejjin madwar il-pajjiż kollu. Minn Ħattar tas-Siġġiewi, minn Rabat, anke għal Marsa u Ħażebbuġ. Qegħdin noqogħdu attenti ħafna illi mhux biss nagħmlu dawn il-proġetti imma dawn il-proġetti ntuhom ukoll lin-nies sabiex ikollhom ikunu jistgħu jagħmlu l-passiġġati tagħhom issa illi bil-mod jidħol ix-xhur tax-xitwa. Din parti minn ħidma kontinwa tal-Gvern kif tkellem nhar il-Ħadd fil-għaxija f'Marsa Xlok. Il-Prim Ministru Robert Abela innifsu tal-investimenti qed jaraw li mhux biss jiġi preservat dak li diġà għandna, imma saħansitra jiżdiedu iżjed spazji ġodda ħodor fejn wieħed ikun jista' jqatta' ftit ħin ta' kwalità f'ambjent nadif u sigur.